Karim Elina. Aw, oh, hejja Emily. Mhux aħjar tidħol ħan irranġaw l-affarijiet tiegħek hemm ġew. Ejwa, ejja, sa' niġek x'għandek landek dal-għodu. Anta għandek x'nagħmlu. Enta mor irranġa l-affarijiet u mbagħad jien niġej, jien mhix qanzħata. Alla ħatħallili kollox imgerfex fil-kamra ta' Kevin. U fejn mar dak it-tifel? X'ġurnata di. Ara ħi Karmelina ċafett għandek u wara ma titlifix ta'. Issa jien feqgħat lift xi ħaġa f'ħajti ħan itlef iċ-ċafett tal-lum. Somma bejnitna l-bambin tliftu. Imma ċafetta misra tlifa, misra tlifa. U da għat għatta maħafna ġab, mħabba naqra ċafetta u kol t-ġara la dal għodum najmna l-ħarix minn mġewta. Għax ma bibċo ġob nimiskina kif kienet inkwitata. Insomma, jkun loktajt. Kull ħadd id-dinja bil-problemi, kull ħadd. Fil, ma, fil, ma, tenti, ebba la weċ biex qed tarani. Le, ma rajtek x'affarijiet daw. Sedi ura, mhux aħjar twarrab ħankopli l-iknes għax fadalli ħafna x'nagħmel jien. Ma warrab xejn, ejja x'ina minn hawn nagħmel il-passeġġata kuljum, jien minn hemm minn hawn. U hawn lanqa' tiegħi mhux lanqa' tiegħek, tista' tgħidlek x'ex bokx qed tagħmelgħu inti għax qatt ma rajtek hawn. X'affarijiet daw x'qed nagħmelgħu. Mhux niksles, batuni hawn illum flok Ġanni għax ma jinflaħx miskej. Mank mank batu xi ħadd hekk jox bok naqra ħjar minnek int ma tafx l-iknes u x'ismek int. Jiena? Ġanni jisimni. Ġanni. Ma la kulħadd Ġanni jismu. Iva, Ġanni jisimni għax hekk semmitni hawn miegħu. Ħa ngħidlek ejja, semmitek Ġanni bħal ieħor u ma tafx tikna sbħalu ta' żul ħanorik. Imma x'etti tagħmel, sinjura? Qed tarani nagħmel nsaffar l-għajda, l-iknes qiegħda! Jekk biħsibek toħodni xogħol isejra żball, sinjura, u jkollna xi ngħidu jiru jien. Jien qed norek kif tikness, għax hekk ma taf tikness, żulmen nap! Qed ngħidlek żulmen nap! Ġejba qed ngħidlek! X'inhu dan l-istorbju? X'għandek jkun dan l-istorbju qed niprova nur dan l-intamat kif jiknes! Mhux qabel ma nuri kif tnadda fejn! Jekk mhux ħaddieni dik l-iskopa ħammur għand l-assa tal-pulizija u ngħidilhom li sraqtieni! Itilu Karmelina! Hawda, hawda salfat! Ġun Jurant! U bħi faħalli ħamil xallu Karmelina mxie! Jurant! Karmelina! Sabiħ jesema Karmelina u għol! Mita jowla ta' l-għol! Jesema ktar! Karmelina! Jesema ktar! Xem xattewa! Jesema ktar! Jesema ktar! U għed ħalli għaw għol ta'! Morħakku! Mxie għajja! Jurant! Postfej batoni lejlillu! Xaffarijed daw!